Il-President Giorgia Bera sejja para skorred dak li jiġi rapportat fil-medja li jattik tal l kummissarju tal-volontarjat il-Professor Kenneth Wayne li organizzazzjonijiet mux reġistrati mal l tal-organizzazzjoniet volontari mux sejji benefikaw mill-istrina ta' din sena il president Bera sosna li mux minnu li l-organizzazzjoniet tal-knisja sejjit il il-fondi allokati mill-istrina għal li ħadd m'għandu jiddubita minn ċerti organizzazzjonijiet bħal dar tal-Providenza jew il-Karitas li minkejja mumiċ mhumiex irreġistrati mal-Kummissarju tal-Organizzazzjoni Volontari qed jagħmlu ġid kbir fis-soċjetà. E, Dan assolutament skorret minn għalhekk mhuwiex prerekwiżit li tkun reġistrat bħala NGO. Fil-fatt, e, sena l-oħra tajna aħna u benefikaw mill-istrina numru ta' NGOs tal-knisja si ħafna minnom li ma kinux reġistrati u l-istess din is sena applikaw dawn et jħiġu evalwati u proċessati l-applikazzjonijiet tagħhom u jekk ikunu meritevoli jibbenefikaw. Avolja ma jkunux reġistrati. Intant, fit-12 ta' Deċembru se tittella l-ħames edizzjoni ta' Paqli għall-Istrina fl-akwati tal hanger tal-Lufthansa Teknik fl-Aeroport Internazzjonali ta' Malta. Zgur li l-attrazzjoni principali se tkun il-model tal-vettura prestigjuza Lamborghini Revention li tiswa xejnin inqas minn 5 miljon euro. Il-karotza li fid-dinja għaw biss 20 bħala se inġib apposta mill-fabrika tal-Lamborghini u wieħed se jkun jista' imur dawra bija fir-runway tal-Aeroport. Attrazzjoni oħra se tkun il-karozza tal-Formula 1 il-Mercedes McLaren u rrija mis tal-moturi u erba darbi ċampjon tad-dinja tal-World Stunt Riding Championship Chris Pfeiffer. Min jattendi se jintalab jati donazzjoni ta' 5 euro bris il-Community Chest Fund. Is-sena li għaddiet matul din l-attività inġabru madwar 50.000 euro.